Insellem l-semmija kollha ta' Radio Marija u lil dawk li qegħdin isegwuna fuq il-YouTube ta' Djoċesi ta' Għawdex. Sejna nixandru f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arp Għawdex il-Quddisa tal-lum is-Sibt 28 ta' Marzu. Illum niċċelebraw il-liturġija tal-ħames ħadd tar-Randan. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, għall-bżonnijiet u l-intenzjoni ta' dawk li qegħdin jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu, għall-morda u għas-semmija kollha ta' Radio Marija. Iċ-ċelebrant tal-Quddisa ta' tal-lejla huwa r-rettur ta' dan is-santwarju Dun Gerald Buħaġar. Il-mew tal-midne jiena marriċ jizda joġobni li ħerġalurna nitri ħazina u jibda jiex għatuni widen u ħersu leħen Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżjes tal-spettaturi, nilqakom mill-ġdejt intom minn djarkom f'dan is-santwarju għażiż ta' Omna Marija. Jew hekk inkomplu din il-mixja tagħna dan ir-Randan qaddis. Jew inħallu l-mulej Alla ifittixna jiltaqa' magħna. Aħna li forsi mhux dejjem fittixnieh. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna u f'qalbna kejjew nitolbu maħfra lil Alla għal ħtijietna. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu mulej ħniena. Kristu Ġesu, int erfajt fuqek id-dbatija tal-bniedem biex tkun għalih is-Salvatur. Kristu ħniena, Kristu ħniena. Mulej, inti il-ħajja ta' dejjem għal dawk kollha li jemmnu fih. Mulej ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kif tafu ta' kull nar ta' Sibt din il-Quddisa nofruha dejjem għal benefatturi ħajjin u mejtin kif ukoll skont l-intenzjonijiet tagħkom li qegħdin issegwuna. U għalhekk illum partikolarment nixtieq ukoll niftakru f'benefattriċi partikolari propju illum il-mulej sejjaħal għandu Sor Ġulitta li għal żmien twil kienet madri superjuri fis-seminarju ta' Għawdex, ħafna saċerdoti fosthom jien, meta konna seminaristi kienet li tieħu ħsieb is-sajrilna b'tant imħabba. Kif ukoll Madri Ġulitta għal żmien twil kienet li tieħu ħsieb tħid u tgħaddi l-ħwejjeġ, ħafna ħwejjeġ li jintużaw propju f'dan is-santwarju għal liturġija.
U għalhekk fil-waqt li nofru dan is-sagrifiċċju wkoll biex il-mulej issa iddaħħalha biex tiċċelebra miegħu il-liturġija tas-sema. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina l-għajnuna tiegħek biex bil-ħeġġa kollha ta' qalbna ngħixu b'dik l-istess imħabba li jurina ibnek meta kien moti għal mewt għalina u li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Hekk qal Sidi l-Mulej ara, jiena niftaħ l-oqbra tagħkom, poplu tiegħi, u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-Mulej, meta niftaħ l-oqbra tagħkom u intellakom mill-oqbra tagħkom, poplu tiegħi. U jiena inqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqiegħdkom fartkom u tkunu tafu li jiena l-Mulej. Hekk għedt u hekk nagħmel oraklu tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali għand il-Mulej hemm it-tieba. Għand il-Mulej hemm it-tieba. Min l-art insejjaħlek Mulej. Isma' Sidi il-leħen tiegħi. Ħajkunu widnejk miftuħa, jiena u nitolbok bil-ħniena. Ngħidu għand il-Mulej hemm it-tieba. Jekk tal-ħtijiet inti tagħti każ Mulej, Sidi min jista' jżomm sħiħ. Imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqumuk fil-biża' tiegħek. Ngħidu għand il-Mulej hemm it-tieba. Jien lill-Mulej nistenna ruħi f'kelmtu tittama, tistenna ruħi lil Sidi aktar milli l-assisa is-sebħ. Ngħidu għand il-Mulej hemm it-tieba. Jistenna Iżrael lill-Mulej għax għand il-Mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra u li jifdil l-Iżrael minn ħtijietu kollha. Ngħidu għand il-Mulej hemm it-tieba. It-tieni qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani, ħuti. Dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux jogħġbu lil Alla. Issa intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jammar fikom. Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk Kristu jammar fikom, għalkemm il-ġisem huwa mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu hu ħajjitkom minħabba il-ġustizzja. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jammar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jammar fikom. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Gloria tifħir lilek Kristu. Gloria tifħir lilek Kristu. Jiena hu il-qawmien u l-ħajja jgħid il-Mulej, kull min jemmen fija dan ma jmut qatt. Gloria tifħir lilek Kristu. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħut Lażru batu jgħidu lil Ġesu, Mulej, ara ħabibek marit. Meta sema l-aħbar Ġesu qal din mhijiex marda tal-mewt, iżda hija l-glorja tal-Alla biex bija tingħata glorja lill-liben ta' Alla. Ġesu kien iħobbhom lil Marta u lil-oħta u lil Lażru. Meta sema li dan marat,
baqa jumejn oħra fejn kien u imbagħad qal lid-dixxiepli ejjew nerġgħu immorru l-lodija. Meta wasal, Ġesu sab lil Lażru li kien ġajlu 4 ijiem fil-qabar. Kif mela semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqgħu, iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesu, mulej, kieku kont hawn ħija ma kienx imut. Imma wkoll issa jiena naf li kull ma inti titlob lil Alla, Alla jagħtihulek. Ġesu qalilha, ħowk jerġa' jqum, qaltlu Marta. Jiena naf li jerġa' jqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu, jiena huwa l-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix, u kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temmnu inti dan? Weġbitu, iva mulej, jiena nemmen li inti l-Messija li ben ta' Alla dak li ġien fid-dinja. Ġesu ħass ruħu imqanqla u tħawwat ħafna. Fejn qed tuħ staqsihom? U huma weġbuh, mulej, ejja wara. U Ġesu beka. Għalhekk il-Lowt qalu, ara kemm kien iħobbu. Iżda xi wħud minnhom qalu, ma setax dan il-bniedem li fetaħ għajnejn il-omja jagħmel ukoll li dan ma jmutx. Ġesu ħass ruħu imqanqal għal darb'oħra, resaq lejn il-qabar. Dan kien qar magħluq fi blata u Ġesu qal neħħu il-blata. Marta oħt il-mejjed qaltlu, mulej, issa beda jirejjaħ, ġajlu 4 ijiem mejjed. Qalilha Ġesu, ma għedlekx li jekk inti temmen tara l-glorja ta' Alla? Imbagħad neħħew il-blata. Ġesu refa' għajnejh il fuq u qal, Missier, inrodlok ħajr li smajtni. Kont naf li inti dejjem tismani, imma għed dan minħabba n-nies li hawn madwari biex huma jemnu li inti batni. Kif għalek, għajjad bleħenoli, Lażru, oħroġ. U dak li kien mejjed ħareġ bidejh u riġlejh infaxxati u b'mattur ma' wiċċu. Ġesu qalilhom, ħollulu il-faxex u ħalluh imur. Ħafna mill-Lut li kienu ġew għand Marija u raw dak li jagħmel Ġesu emnu fih. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. Il-Vanġelu tal-lum eżies ikompli mal-Vanġeli dawn l-aħħar 3 teħdut, il-Vanġeli li qegħdin ifakruna xirċivejna aħna fil-Magħmudija. Il-Vanġelu tal-lum nistgħu ngħidu li huwa il-Vanġelu li fih qegħdin ngħixu. Naħseb qatt għall-inqas f'dawn l-aħħar żminijiet ma ħassejna daqshekk viċin tagħna il-mewt li ddawwarna, li tbeżżana, saħansitra għalqitna fi djarna. U quddiem dan kollu jiena ċert li anke ħafna minnkom il-bieraħ kontu quddiem it-televiżjoni u jingħaqadtu mal-Papa f'dik it-talba li jagħmel fejn tefa' l-meditazzjoni tiegħu fuq meta Ġesu kien fuq id-dajsa u f'dik il-man tempata u d-dixxiepli flimkien miegħu u jgħidulu d-dixxiepli qumu lej għaliex aħna se nintilfu. Jiena nħoss li anke aħna llum forsi nistgħu ngħidu wkoll ma' Marta li kieku ħija ma kienx hawn, ma kienx imut. Forsi aħna wkoll nistgħu ngħidulu mulej għalfejn ħalli
dan kollu jiġri. Rajna wkoll anke fil-Vanġelu tal-lum il-mulej li jaf li Lażru se jmut, iħallih imut u jmur wara 4 ijiem meta ġa il-ġisem jibda jrejjaħ fil-qabar. Imma Ġesu fit-talba tiegħu li jagħmel lill-missier jgħidilna u jiftħilna għajnejna kif għandha tkun il-fidi tagħna. Ġesu refa' għajnejh il-fuq u lill-missier qallu: Missier, inrodlok ħajr li smajtni. Kont naf li jint dejjem tismani, imma jien dan minħabba n-nies li hawn madwari biex huma jemnu. Kemm hi sabiħa din il-fiduċja ta' Kristu fil-missier li jagħmilha pubblika biex jiena u int nemnu, għax jiena u int li maħna maġulin mit-trab tal-art ħafna drabi nirraġunaw il-kontrarju u ngħidulu: imma missier fejn interjieqed, għaliex ħallejtna, għaliex qed tippermetti hekk, għaliex dan kollu madwarna. U l-mulej Ġesu qed jiftħilna qalbna l-lejla u qed jgħidilna: taqtgħux qalbkom. Il-missier iva jisma' t-talba tagħkom. Nixtieqek naqbad xi ftit versi nerġa' nirrepetihom minn dawk il-kelmiet ta' kuraġġ li proprju għamlilna il-Papa il-bieraħ. Għal-kelma u għal-biża tad-dixxiepli il-mulej jirrispondihom u jgħidilhom: għalfejn dal-biża kollu? Mela ma għandkomx fidi? L-istess ħaġa Ġesu quddiem il-mewt ta' Lażru jitlob lil Marta u lil oħtu Marija iġeddu huma wkoll il-fidi tagħhom fih. U x'inhi l-fidi tagħna fi Kristu? X'għandna nagħmlu? Hemm żewġ ħwejjeġ. Ħafna drabi aħna naħsbu li l-ħajja tiddependi minni jew minnek. U insejna kif jistqar il-Papa innifsu il-bieraħ, insejna li l-ħajja ġejja minn Alla. Ara l-Papa kif jitlob maħfra u ħniena lill-Alla u jgħidlu: bil-kilba għal-gwadan ħallejna ħajjitna tinxtorob mill-affarijiet waqt il-għaġla u tfixkilna. Ma waqafniex meta smajna is-sejħat tiegħek. Ma ġejniex f'sensina quddiem gwerer inġustizzji. Ma tajniex widna għall-karba tal-foqra tal-pjaneta tagħna marida serjament. Bqajna għaddejjin qisu xejn mhu xejn għax ħsibna li mqar f'dinja marida aħna nibqgħu dejjem f'saħħitna. Ħafna drabi dan li ġralna eżjes. U għalhekk Ġesu illum dik il-mistoqsija li jagħmel lil Marta, li jagħmel lil Marija: temnu inti dan? Temnu inti li jiena natik il-ħajja? Temnu inti li jent il-kelma tiegħi hija dik li timlilek il-qawwa, il-paċi? Immaġinaw hekk bniedem mejjed. Imma Ġesu jersaq fuqu u jerġa' jonfoħ fuqu l-Ispirtu tiegħu. Iveżjes. Ejjew inħallu lil Ġesu jonfoħ fuqna, aħna li aħna mbeżza, aħna li aħna magħluqa fid-djarna, jonfoħ fuqna l-Ispirtu tiegħu. Għax hu l-Ispirtu tiegħu li jagħti l-ħajja lill-bniedem. Il-ħajja hija don ta' Alla, il-ħajja hija preżenza ta' Alla.
il-ħajja hija n-nifs ta' Alla fina. Ejjew għalhekk nużaw dan iż-żmien għażiż tar-Randan biex nidħlu fi dialogu veru fuq il-prinċipji tal-fidi tagħna ma' Ġesu, kif daħlu fi dialogu sinċier u veru Marta u Marija quddiem il-mewt taħuhom Lażru. U bekk Ġesu jerġa' jagħtihom il-Lażru ħaj. Dan qed jagħmlu magħna il-mulej. Imma l-mulej Ġesu irriedna li dan iż-żmien ikun żmien li fih aħna niftħu qalbna għalih. Ma jibqax ikun żmien kif qalilna l-Papa f'dan ir-Randan, ejjew nindmu, erġgħu dura lejja b'qalbkom kollha. U sejħilna biex dan iż-żmien ma jkun żmien tal-ġudizzju ta' Alla imma il-ġudizzju tagħna. Ikun iż-żmien li fih jiena u jent nażel x'inhu l-aktar importanti fil-ħajja tiegħi. Iż-żmien li fih nażel bejn dawk li jiswa tassew minn dak li jgħaddi. Kemm drabi ġrejna wara dak li jgħaddi. Ikun għalina żmien fejn aħna nħallu lil Kristu jonfoħ l-Ispirtu tiegħu fina, ħalli jġeddidna fih biex aħna wkoll kif qed jagħmlu tant persuni li għandhom qalb miftuħa propju f'dawn iż-żminijiet qegħdin b'tant sagrifiċċju iduru mal-morda tagħna u biex aħna il-kol kemm aħna insibu x'nieklu. U għalhekk ejjew f'dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa ukoll nitolbu għalihom. Ejjew nieħdu dan il-proponiment il-lejla biex aħna wkoll illum nerġgħu kif qalilna l-Papa l-bieraħ nidrizzaw id-direzzjoni tagħna. Id-direzzjoni tagħna lejn Kristu. Lejn Kristu li hu biss l-awtur tal-ħajja. U biss għandu l-qawwa li lili u lilek isejħilna bisimna u jgħidilna oħroġ għad-dawl tiegħi. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun infaħħar. Jeħudi jeżies bħal Marta u bħal Marija iva inġeddu l-fidi tagħna fi Kristu. Nemnu li huwa l-ħajja tagħna. Nemnu li huwa Alla s-sejt tal-istorja u mhux jien jew int. U għalhekk nistqarru u ngħidu. Jiena nemmen f'Alla wieħed li jista' kollox, il-Missier li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum għam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum minweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar magħmudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Kemm id-disċiepli waqt it-tempesta kif ukoll Marta u Marija quddiem il-mewt jersqu lejn Ġesu. Ejjew aħna wkoll illejla nersqu lejn il-mulej Ġesu
Ejjew irresqulu b'fiduċja sħiħa b'ċertezza li jew jisma' talbna inresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja biex tkompli twassal il-kelma tiegħek li hija kelma li tagħti l-ħajja, kelma li tnissel paċi fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li huma mifxula, imġarba minħabba il-mewt ta' xi ħadd mill-familjari tagħhom, partikolarment bdejn il-marda li qiegħda taħkimna. Kun għalihom mulej ta' konsolazzjoni, ta' faraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej qawwi l-fidi tagħna. Għaliex anke l-fidi tagħna bħal tal-Apostli hija dgħajfa. Tħalliniex naqtaw qalbna. Għamel li dan iż-żmien tar-Randan ikun żmien li fih aħna nerġgħu niltaqgħu miegħek mill-ġdid u nimtlew bil-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tilqa' fih danek il-ħutna l-mejtin kollha, partikolarment il-benefatturi ta' dan is-santwarju, kif ukoll magħhom il-Sor Ġulitta. Daħħalhom int fil-għena ta' dejjem biex huma jkomplu ifaħruk għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tkompli tnissel konsolazzjoni fil-qalb ta' dawk li għandhom qalbhom maqtuwa. Tkompli tkun id-dawl u paċi fil-dawk li qegħdin jaraw id-dalma. Ħajaraw id-dawl tal-ħajja tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna. Nitolbuk mulej infaħruk u nirringrazzjawk għaliex aħna nemmnu iva. Aħna li permezz tal-mamudija sirna uliedek inti tilqa' it-talbiet tagħna. Imlina int bil-preżenza tiegħek. Ixħed fina mill-ġdid in-nifs tiegħek u ġeddet l-wiċċ tal-art. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla l-dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla l-dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir bil-glorja ta' jismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox għati widen għat-talb tagħna u bis-saħħa tas-sagrifiċċju li nofrulek naddaf lil qaddejja tiegħek li minn għandek ħaddu t-tagħlim tal-fidi nisranija bi Kristu Siedna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bħala bniedem vera beka lil ħalbibu Lażru. U bħala Alla li hu minn dejjem qajmu mill-qabar. Hekk ukoll iħenna għalina l-bnedmin u jagħtina ħajja ġdida bil-misteri qaddisa tiegħu.
bih il-qtajja kollha tal-anġli, ferħan għal dejjem qudiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrit għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana o salvatur tad-dinja. Għax bis-salib u l-mewt u l-qawmen tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iva mulej, aħna nemnu li l-ħajja tiġi minnek. Aħna nemnu li inti tisma' it-talba u l-karba tagħna. U għalhekk aħna li aħna wliedek insejħulek u ngħidu: missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħariex lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija
int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu Ġesu, is-Sejt il-ħajja. Dan hu l-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Gesù tiegħi rasek l-Aziza kien jgħizlek dak ix-xejn kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tajjeb ħafer jew nagħmlu issa flimkien din it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox lilna li nitqarbnu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Odna dejjem fost il-membri tiegħu u li jgħix wi Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nixtieq nagħmlilkom hekk xi avviż importanti. Tinsewx l-ewwel qabel kollox il-lejla, iddawlu l-arloġġ il quddiem għaliex minn għada naqilbu għal ħin tas-sajf. Imbagħad għada kif tafu suppost kellha ssir il-Via Crucis Dioċesana u minħabba ċirkostanzi li qegħdin fihom din il-Via Crucis mhijiex se ssir, però se tiġi imxandra minn dan is-santwarju fil-magħluq għada fl-istess ħin. Ġifieri fl-4:09 u dan tistgħu issegwuha minn fuq youtube.com/GozoDiocese jew minn fuq il-Facebook page tas-Santwarju ta' Pinu. Nixtieq infakkarkom ukoll li issa dritt wara din il-quddiesa se jixxandar ukoll fuq it-televiżjoni ir-Rużarju li kien ġie irrekordjat. Ġifieri ir-Rużarju rrekordjat imma jew ninaqdu flimkien għal din it-talba lill-Omna Marija.
Għada wkoll hemm appell importanti għas-sejħa tad-dem. U għalhekk dawk kollha li jistgħu jagħtu id-dem u mhux qegħdin fi kwarantina li huma f'saħħithom huma mistiedna biex imorru il-berġa tal-gvern ġewwa x-Xewkija bejn it-8:30 ta' filgħaxija ta' filgħodu, it-8:30 ta' filgħodu sassija ta' wara nofsinhar. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Nixtieq nirringrazzja wkoll uffiċjalment il-PBS li propju minn nhar l-erba' fuq TVM2 sejjer jibda wkoll ixandar il-quddiesa fil-5:30 ta' filgħaxija li se tkun immexxija minn Monsis Off kif ukoll wara it-talba tar-Rużarju propju minn dan is-santwarju. Bekk it-trasmissjonijiet diretti fuq it-TVM2 sejrin ikunu kull nhar ta' Sibt fis-6:30 u kull nhar terba fil-5:30 ta' filgħaxija. Jew insellmu lill-Omna Marija u ngħidula dawn it-tliet avamarijiet li hija talbitna ngħidu. Il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu ifakkarna li l-ħajja tagħna mhijiex mixja lejn il-qabar imma hija mixja lejn il-glorja tas-sema. U għalhekk ngħidu: Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Lill-Alla. Madonna ta' Pinu, dove tana l-malati, għandarek ġejnaħna, għaxinti til-qana. Madonna ta' Pinu, u d-dimek verqana, ġejnaħna li tolbu, biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.